Il-Partit Nazzjonalista qal li hija gidba li pajjiżna kellu bżonn il-fondi mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment biex jiġġieled l-effetti negattivi tal-pandemija tul l-aħħar xhur. Dan ħareġ biċ-ċar waqt dibattitu fuq l-Istazzjon Nazzjonali bejn is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat u d-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Fil-fatt din id-dikjarazzjoni għamilha Fenekadami waqt diskussjoni dwar l-importanza tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Però hija gidba, hija gidba illi ngħidu, hija gidba illi ngħidu illi dan il-pajjiż l-ekonomija tal-pajjiż b'xi mod baqgħet għaddejja anke żmien il-Covid minħabba li kellna l-fondi tal-IIP. Minkejja din id-dikjarazzjoni tal-Oppożizzjoni, il-fatti huma mod ieħor hekk kif kemm ilu li twaqqaf il-fond li fih jieħlu l-flus tal-programm ta' residenza tqażmu iżjed minn 100 miljun euro. In-negattività tal-Partit Nazzjonalista fuq dan is-suġġett kompli toħroġ biċ-ċar minn kliem Fenekadami waqt id-diskussjoni saħansitra prova jqarraq li Malta qed jittieħdu proċeduri kontrija minħabba ksur tal-liġijiet Ewropej. Pajjiżna illum għaddej minn infringement procedures li għadhom għaddejjin sal-lum. Li għadhom għaddejjin sal-lum. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat kien pront ikkoreġih. Sal-lum m'hemm l-ebda infringement procedure kontra pajjiżna. Jiġifieri il-kollega huwa miżinformat. Uffiċjalment, infringement procedure kontra Malta le, ma bedix. Intbatet ittra u ġiet imwieġba. Dik mhijiex infringement procedure. Intant Beppe Fenekadami bħal Bernard Grek qablu ħada għattabla ħabel kontra l-ġurnalist li kienet jagħmlu l-mistoqsijiet. Ħanajlek terħat qed tipprova tirrepeti dak li għall-Onorevoli Muscat biex mela li bħal dejjem tiskorja politikament għall-Partit Laburista. Għax-xogħolok tal-programm huwa għalhekk. Intant kif wasal biex intemm id-dibattitu, Beppe Fenekadami qal li l-Partit Nazzjonalista jikkritika biss meta ma jaqbilx. Hawn is-Segretarju Parlamentari Muscat qallu hekk b'reazzjoni għal fatt li esponenti nazzjonalisti għamlu minn kollox biex ħamġu dan il-programm barra minn xtutna. Però dil-approach naqbel miegħek. Però dil-approach ma kienx dak li ġara fis-seħħ. Jiġifieri f'dawn is-7 snin issa, l-approach ma kienx jien mhux qed naqbel miegħek, l-approach kienet jien mhux qed naqbel miegħek. U ħanamel dak kollu l nista biex inwaqfek. U dik hija d-differenza. Jiena nista' ma naqbilx miegħek, imma mhux intelfek u nagħmilek il-bsaten fir-roti. Morru kelmu l-practitioners morru kelmu l-settur privat illi għaddej fuqha u jgħidulkom min għamel l-ħsar il-pajjiżna fuq is-settur ta' ċittadinanza b'investiment.